27 rakkomandazzjoni jiffurmaw l-istrateġija għal sistema ta' pensjoni adegwata u sostenibbli. Strateġija li tfasslet mill-grupp tekniku maħtur biex jevalwa s-sistema tal-pensjonijiet f'pajjiżna u jagħmel ir-rakkomandazzjonijiet għal titjib. L-ewwel nett kien innuntat li l-età tal-irtirar mhux se togħla filwaqt li r-rata ta' kontribuzzjoni tas-sigurtà soċjali magħrufa bħala l-bolla wkoll m'għandix tiżdied. Fost uħud mill-proposti insibu dawn: li jiżdiedu l-kontribuzzjonijiet akkreditati f'każ fejn ġenituri jieqfu jaħdmu biex irabbu lil uliedhom kif ukoll għal studju ta' edukazzjoni terzjarja, apprendistat u lifelong learning. Għal dawk imwielda qabel l-1962 jibdew jingħaddu kontribuzzjonijiet imħallsa qabel l-età ta' 18-il sena li s'issa ma kinux ikkunsidrati. Persuni li mhumiex full-timers però jaqdu 40 siegħa fil-ġimgħa fuq iktar minn part-time wieħed jistgħu jħallsu kontribuzzjonijiet fuq mhux iktar minn 40 siegħa biex itejbu l-pensjoni tagħhom. Il-persuni li twildu fl-1965 jew wara ikollhom bżonn ta' 41 sena kontribuzzjonijiet minflok 40 biex jieħdu l-pensjoni sħiħa. Persuni li jibqgħu jaħdmu sal-età tal-irtirar minkejja li jkollhom biżżejjed kontribuzzjonijiet jaraw żieda sa 12% fil-pensjoni tagħhom. Li pensjoni minima nazzjonali garantita gradwalment tiddaħħal għal kulħadd, fejn fl-ewwel sena tapplika għal dawk l-iktar vulnerabbli, jiġifieri dawk minn 76 sena l fuq, u kull sena tonqos b'sena sakemm tidħol għal kulħadd mill-età ta' 65 sena l fuq. L-sistema preżenti tar-reviżjoni tal-pensjonijiet issir iktar ġusta billi tibda tiġi aġġustata kull sena b'mekkaniżmu bbażat 50% minnu fuq iż-żieda fis-salarji u 50% fuq iż-żieda fl-inflazzjoni. Li romo li jkollhom dritt tal-pensjoni tal-irtirar tagħhom u din il-pensjoni ma jibqgħux joħduha minħabba li l-pensjoni tar-romol tkun ogħla, jibdew jieħdu l-pensjoni sħiħa tal-konjugi u mhux il-5/6. Li jkomplu jiddaħħlu inċentivi fiskali biex inkoraġġixxu n-nies jinvestu fi skemi ta' pensjonijiet privati jew skemi oħra ta' tifdil. Li l-Gvern jagħmel studju dwar is-suq informali tal-equity release blan li dan il-qasam isir iktar formalizzat u regolat. U li jissaħħu l-mezzi li bihom tkun tista' titkabbar dejjem aktar kultura ta' għarfien dwar skemi ta' investiment u ta' irtirar privati. Bħala parti mir reviżjoni strateġika tas-sistema tal-pensjoni kull 5 snin se jkunu qed jittieħdu passi biex ikun żgurat li s-sistema tal-pensjoni tibqa' adegwata u sostenibbli għal kulħadd, inkluż il-ġenerazzjonijiet futuri. Ir-rapport sħiħ u l-proposti kollha huma aċċessibbli fis-sit www.mfss.gov.mt u l-pubbliku huwa mħeġġeġ li jagħti r-reazzjonijiet tiegħu sa 17 ta' Lulju.